Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Gigi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Għandi mistoqsija likom. Intom meta tiklu banana, fejn talmu għall-qoxra? Fil-bowt? Jew tarmuhom mal-art? Fiż-żibel, proset! Kemm intom bravi! L-affarijiet li ma jkollni bżonn aktar ngħidulhom skart. Jew żibel. Kull dar fid-dinja tagħmel l-iskart. Għalhekk narmu l-affarijiet biex insommu djarni għandaf u biex ma jkollniex irwejjaħ jintnu u mikrobi madwarna. Imma hawn problema kbira tfal. Ħafna nies jaħsbu li jistgħu jaqbdu jitfgħu kollox borża waħda. Il-karti, il-plastik, il-ħġieġ u l-ikel. Kollha flimkien. Imma din mhux ħaġa tajba d-dinja tagħna. Jekk nagħmlu hekk, inkunu qed nagħmlu ħafna ħsar in-natura. Xi ħadd fuq fil-kċina? Baba qiegħda tlesti torta tal-frott għall-ħbieb kollha tar-razzett. Qasmet it-tuffieħ, qaxret il-banana u użat l-ilma mill-fliexkun tal-plastik. Issa wasal il-ħin biex it-torta tidħol fil-forn. Tista' tiżbarazza l-mejda jekk jogħġbok Gigi. Tistaqsi baba bid-bissima waqt li ddur lejn il-forn. Gigi jifraħ, iħobb jgħin ħafna. Huwa jġib borża kbira u sewda tal-iskart u jiftaħha beraħ. U jibda jaqbad il-qxur tal-banana u tat-tuffieħ, jaqbad il-fliexkun tal-plastic void u jaqbad anka kaxxa tal-karton. Gigi jolli jdeh biex jitfa' kollox ġo dik il-borża s-sewda f'daqqa. Eżatt f'dak il-mument baba ddur. Iqaf Gigi! Tajjad baba. Gigi jifriża, bidejh fl-arja, il-qxur u l-plastik kważi jaqgħu fil-borża, jibda jħares lejn baba b'wiċċ konfuż. X'għamel ħażin? Baba tispjegalu li mhux l-iskart kollu jmur fl-istess borża. Jekk nitfgħu kollox fis-sewda, il-plastik u l-kartun jispiċċaw mormijin fix-xejn u jagħmlu ħsara lill-art. Baba turi lil Gigi li l-qxur tal-frott imorru f'kontenitur ieħor u l-plastik f'ieħor biex inkunu nistgħu nisseparaw l-iskart bl-aktar mod effiċenti. Gigi jifhem mill-ewwel, jibda jpoġġi l-affarijiet lura fuq il-mejda u jitbissem. Issa irid jara f'eżatt liema borża għandu juża. Iż-żibel irridu nisseparawh. Narmu l-iskart kif suppost. Inżommu nadif. Nisseparaw il-plastik u l-kartun. Nirriċiklaw. Bżonni tarmi, qis li qatt ma tarmi fl-art. Kollox fil-borża it-tajba issepara sew l-iskart. Plastik u metal, karti u anke ħġieġ. Kollox fejn suppost ħalli ma jkollniex ħmieġ. Erġa' uża u taħlix u skart barra la tarmix. ħaġa tkun inkisret, aħseb sew tarmix. Ejna naqsu l-iskartijiet, ara jekk issewwix. Tixrix mingħajr bżonn, iżda l-affarijiet. Naħdmu l-kol id fit, ma nħassu skart jiżdied. Erġa' uża u taħlix, u skart barra la tarmix. U l-kbar nuru anki
mhux kollox jista' jmur fl-istess borża. Imma qabel naraw dwar il-boros u l-kuluri tagħhom, l-ewwel irridu nkunu nafu x'inhu skart u x'għandna li nistgħu nerġgħu nużaw. Ejn nabu logħba. Skart jew le? Jien se nurikom oġġett. Jekk ma nibżonnu aktar u rridu narmuh, għamlu pass lejn il-lemin. Jekk l-oġġett għadu tajjeb u nistgħu nużawh, għamlu pass lejn ix-xellug. Lesti? Ara din, karta mqatta kollha u mħassa. Nistgħu nerġgħu nikbu fuqha? Le, mela x'nagħmlu biha? Narmuha, ekku, din hija skart. U din, karozza tan-nob ġdida f'jamanta u r-roti jduru perfett ukoll. Żomma, tajt li mhux se narmiha din, tinsemmu nilab biha wara. U issa għandi fl-ixkun vojt. Imma dan mhux fl-ixkun tal-plastik, tant tal-ħġieġ. X'ngħidu? Armi jew żomm? Żommu, dak li nistgħu nerġgħu nimlew bl-ilma, imma importanti naħsluh sew. Tib tal-istejjer li rajtu ħafna drabi, imma għadu f'kundizzjoni tajba. Narbuh? Żommu, eżatt! Jekk ma triduhx, ma tarbuhx. Imma minflok tagħtuh lil xi ħadd ieħor biex jaqraħu, mhux hekk. Qatt ma narbu l-kodba tajbin? Bravi! Tafu eżatt x'inhu skart u x'mhux. Illum skoprejna aktar informazzjoni fuq iż-żibel. Li narmu l-affarijiet hija ħaġa normali biex dawk l-affarijiet li ma jkollni bżonn narmuh. Inkella naraw x'hekk hemm mod kif nistgħu nerġgħu nużawhom mill-ġdid. Jekk għandna fl-ixkun, jekk għandna qoxxa tal-larinġ u jekk għandna karta, fejn imorru eżatt? Lesti biex tgħinu lill-pjaneta tagħna ssir isbaħ? Narakom għada għall-avventur oħra. Ċew ċew! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.